U issa nilqgħu magħna lill-ħbib tagħna ta' erba' sar tafu illi minsibtek ukoll minn programma li oħra tikonna wkoll. Daw il-ħbib tagħna tiżuruna u llum għandna magħna lill-xmun, il-pullu u r-rożina flimkien ma' Korinna tuha merħba fuq sibtek. Nilqgħu magħna applaws ikbar ejja niżewkom. Seħat u għadkort u għadaw, fej trit u għad rilassata, mitlita. Fej trit bħinti. Mella, seb, zgur li liktarim, arba rozina, titnej. Eħew, jina għaliktarim arba. Nela, mux għajde kan zomma jina, seb, mux majna xilix. Kif inti, all right, grazzi. All right. Grazzi li għedha miħaj. Dilli mħabba tal-annimali, kif ġiet? Eħe, edin frar. Ftit ta' snin ilu fi frar miet Mosej. Mosej kien l-beda l-imħabba tiegħi tal-annimali. Ma kellu x'jaqsam xejn ma' dat-tlieta, kien vera bravo, kien vera obbidjenti. Mali, Rosina hemm naqgħek, ma' bil-forsa xi mroqa faċċata. Isma' li kuħadd għandu tiegħu, wax kuħadd joqgħod jgħid li Rosina mqarba. Imqarba, ma' daw għandhom tagħhom, eh. Da jeqret rit iktar minn ma nafxix. Dak pullu. Dak pullu. U kull darba li tagħmilha il-pullu vera ħelu. Pullu inkollu se. Ara, palissa waqaf jeqret għax qiegħed fuqi, basta jkun fuq xi ħadd. Issa jkun fuq minn ma jafx basta fuq xi ħadd. Nifqu neqirdu. Imma l-bqija jeqret il-ħin kollu. Triq fil-karozza tas-sija tara tliet sigħat bil-qrid tiegħu. Da. Kif qed ngħid sew illi kompli fuq dak is-santa. Da. Ħabib ma' kulħadd. Però min jidħol ma jistax joħroġ bih għax imur biex jikdmu. Eħe. Kun ħireċ irid jikdmek. Ħireċ barra mid-dar. Eħe, jekk tidħol id-dar, jifraħ bih kollox sew, però ma jidhekx titla', allura jikdmek għal ma titlax. Eh, ok, jiġifieri x'jagħmlu nies meta tistednu nies id-dar? Qabel ma jitilqu rridu nerfgħu. Ok. Għaxin kellha jikdimhom. Ma importanti tkun dawk il-affarijiet. Kollhom xi basket jagħmlu għall-basket quddiemhom. Basta mekk jistgħu ħafna flus li jikdimulhom ukoll. Eh, dwar tedgħu li kollhom dal-basket tad-ditti u dwar tedgħu. Tiqgħod attenti. Meta tmorru għandha hemm kellha. Rosina minn daqshekk m'għandix minn dawn l-affarijiet la timbaħ. Imma taqsir għaċċingaw biex tikol xi kelb daqs tat-silma. Tiklu fl-ma sens. Timba. Eżin, le biex timba, jek ma jgħu biex ti. Ekkot. Dina naqqa problem ċar. Għara zommu li l-rokko faċċata, taġġa kemja. Il-fatta li kux qed jaraw il-rokko. Jgħata ti għaj kwit, eh? Ġifiri, so għaj kollu ti għaw. Ma jgħu xta' tiddeċid li t-tiklu kelb tiklu. T-prova tiklu. Kif ti? Inkunet najt sew, għax ġi. Di għasfur għedu għu mxkelb. Ġi għasfur minna għala widnejja u għalli li darbin ti kwanti bżam l-annimali. Emela, darba ta' jritni karozza jenna nibżam il-klim. Ġinti inti l-lum xollok u għagrumer taħdem fil qasam tal-annimali, imminti kont tibża mill-klim. Tant kont nibżam li darba jikon noqt viċin il-knisja meta kont zaħira u meta kont nħorġu mill-mużew. Il-mami kienet tiġi faċċata kemm taqsam lill-main road. Darba għal xi raġuni ħarġuna kmieni mill-mużew. Il-mami ma kienx ċada ġiet għax ma kienx il-ħin illi nħorġu mill-mużew, rajt kelb u samt il-mejru, tuq lajdaq ta' karozza tajba. Ta' sitt snin. Mhix bidaq sejk kont nibża. Qatt naqra. Però li naf żgur li niftakara għal kemm kont żgħira illi qatt kienet iddejjaqni xi ħaġa li nibża mill-klieba. Allura ma kontx ngħid jien nibża u marriċ nara u kont dejjem nipprova nagħmel l-ewwel move, mbagħad nibżgħu nitlaq niġri hawnhekk. Imma naqra mbagħad iltqajt ma' klieb tal-familja u hekk u naqra bdejt nagħmel l-improvement. U eventually elibta. Imma hekk kont gravi, dak li nara kelb nitlaq niġri. U storja ġifieri vera hekk għax illum taħdem fil-qasam tal-annimali xogħlok xogħlok huwa grumer. Fil-fatt xi ħaġa li vera tini ġewwa meta inti taf għandek kelb. Ġiri tkun xi fuq il-bankina. U jkun hemm xi tfal li jibżgħu per eżempju. Il-ġenituri tagħhom ejja x'ħajkdmek id-dogi jew ejja jekk jibża jew inkella ħu paċenzja xi t-tifel jibża. Speċi ħallih jipprova jintaqa' magħhom il-klieb. Jekk l-owner qed jgħidlek u rajt ma jagħmilu xejn, ħallih jipprova pereżempju jiena daw ma nafdomx ħafna ma' tfal żgħar, xi jqogħdu jfittawhom it-tfal żgħar. Kapaċi jisnepjaw mhux se jweġġgħu daw it-tnejn. Imma dik, per eżempju, jgħid li minn jgħid li għatfall, eħe, staj missa, jistaj ġib dar, jistaj milla li jrit, għax ma tamillom xej jitfall. U ma, fil-verità xorta jibqgħu annimali, imma titkun taf. Imma titkun taf. Ovvjament, għatmandek tħalli tfal jaqbdu jmorru missu kelb
ma jafuħx, minnar ma saqsu li minnar għax ma tkunx taf. Imma jekk l-għun qed jgħidlek ismu rajt ma jikdimx, ħallihom ħajmisu ħalli forsi jelbuha il-biża li għandhom li il-fattu li jiena lija naħseb illi persuna illi tibża minn kelb jew minn qattus qed titlef x'aġa sabiħa mill-ħajja. M'hemmx għalfej ikollok. Jina kontu pjaċir bihom, però l-verità qabel ma kelli tiegħi. Sabbejt f'ambjent li l-istess, mami kien għidim ma kelb. Allora kont isni nibżam u nagħmel l-ewwel pass, illum il-ġurnata fatt immurin fuq minn saqsi qabel kif. Jien trabbejt familja fej għalihom id-dad jien għalih il-klieb huma maħmuġin, mikrobi. Ġifieri hekk kont imrobbija jien. Naqra mbagħad mhux tal-li ġejda bil-kontras. Ħasik xi ħaġa oħra, ovvjament ħin tagħna. Għaddej għandna mistoqsija mingħand Natalja. L-Oran of Snight, tajjeb. Il-program tal-lum hija tfu l-positività. Positività. Positive, u hija fimnik. Tu applaw, sejja, tu applaw. Mela, jina m'għandix klieb id-dar. Kelli, però mititli. Però meta mmuran Benwa għandu kelba. U meta nkun bidwejja jew kolli xi ħaġa tinduna mill-ewwel. U dejjem tfissidni jew tiġi fuqi biex. Taħseb li kollok pet id-dar, I mean, l-lum inti għandek il-klieb, any pet, jagħmel id-dar iktar feliċi? Bla dubju. Jiena l-ġurnata ma nimmaġinanix noqgħod minn għal-kelb. Per eżempju, meta nkunu ħan sifru, normalment lejliet li nsifru, noħdu għamant il-pet sitter. Dak il-lejl ikun hemm dwejja qed sejn għandi t-tifel jaqla' imbarazz u dejjem isna dar tagħna ma tiqafx. Imma d-dwejja u l-vojt li jkun hemm minn ajru ma noqgħodx. Fil-fatt dejjem ngħid issa never again tlieta, nixtieq ninżel għal tnej meta eventually jibdew jonqsu. Allura naf li meta ħajmut l-ewwel wieħed irid nagħmel minn kollox biex ma nġibx ieħor. Meta jmut it-tieni wieħed nerġa' nirreplejsja. Imma ma nafx kif nista' sempju jmut wieħed u ma nirreplejsjax. Ma noqgħodx. Għax kun drajt hu. U koll għandhom il-karattru tagħhom, koll għandhom id-difetti tagħhom, u kollha huma hawn xi meta noqgħod inqabbel bej daw u bej li diġà kellhom mituli, kollha għandhom xi ħaġa sabiħa li ma tibdilix. Ngħidu? Wis, ħidik jagħmel rokko fil-ħodu qed nistennihi bil-verità. Tispiċċa vera hekk. Kor, fl-aħħar mill-aħħar, kellha ftikar xi nsaqsik, tagħmel naf il-familja importanti ħafna lik. Sellu għal Mario li qiegħed ximkien backstage. Ekku. Attent li sejn għal. U t-tifel eħeġi, attent, ma li għadu kwiti, ha. Fambjent rilek. Brava għadet Rozina. Fambjent rilek. Il-fambjent fissa, pero Rozina għada brava, għax issa taqdet. Issa daret u taqdet. Issa taqdet, allora, spiċċate, mekka t-nraw il-tzat ta' nis li huma vera l-qalbek u koll. Apparti. Għana. Ux. Il-rock, il-klip u rock. Ekku, dik importanti. Kor, jinn ringrazzja ħafna li kont maħna, grazzi. Tal-lum u kol anka trasmettejt il-pozittivita u tajf u kol li dija storja reali illi jek intom forsi għadetum iġ esperienzja u tibżaw u kolli ikolkom xie pezz id-dar. Tiddej ux tamlu l-ewel pass, importanti dejjem namela ċara u kif dejjem najt jena li kolkom il-ħin u li l-esti li tkunu tamlu commitment, nitħakpullu, li tkunu committed għal dak l-annimal li ġibu d-dar. Jina għandi u kol xirigali, grazzi u kol għal Royal Canin, grazzi u kol għal Dylan's House of Candy, ringrazzjaw u kol il-Golden Rose, Ocean Beauty, All Stars Beauty Experience by MV, Romano Kassar, u ta' xmun caters u kol għanna pjara xieġmi. Tijak xmun dok. Għara xieħlew, għara xieħlew. Dika, umbija kol frodu. Għandi u kol regali kminant Beauty Team, raw xigalandi. Ir-rigal tiegħi għalik huwa spray tanning biex tagħti l-kulur il-ġilda tiegħek għal dik l-okkażjoni speċjali. Tajjeb issa fix-xitwa wkoll qed naqa' kulur ukoll nafhim ġiet ħobb is-sajf. Mela grazzi ħafna lil kollha li kienet magħna ara fejn Rozina taqdet hemmhekk miskina. Ħakkulhom għakhom dalwaqt għandi x-xogħol tiegħi ta' ġelerir u mbagħad għandna wkoll kanzunetta għandna ħafna iktar mistednin jibqgħu magħna. Sibta? Kawek. Right. Big screen.